Il-kumpanija Mediterranean Ceramics li għandha l-fabbrika tagħha fil-villaġġ ta' Snajja f'Taqali bħalissa għaddejja bi proġett tal-arti u l-artiġjanat mill-aktar interessanti. Fil-fatt din il-kumpanija tagħmel arloġġ tax-xemx kbir li se jitpoġġa fil-kulleġġ Stella Maris tal-Gżira. Il-materjal li qed jintuża hu ġebel vulkaniku li nġib minn barra minn Malta. Din ewwel darba li l-arloġġ ta' dan it-tip qed isir minn dan il-materjal li jiflaħ għal elementi tan-natura. Dan il-materjal ikun sprejjat u wara jsir xogħol ta' tpinġija minn artiġjani Maltin li tħaddem din il-kumpanija. Wara li x-xogħol ta' tpinġija jitlesta, il-materjal jiddaħħal biċċa biċċa fil-forn b'temperatura ta' 1000 grad Celsius biex joħroġ il-kulur propju. Malli jitlesta l-arloġġ tax-xemx jitpoġġa biċċa biċċa mal-art fil-post indikat fil-kulleġġ Stella Maris. Id-diżinn tal-arloġġ li fih 7 metri b'4 metri u nofs u tad-diżinjatur Carlos Kembri. Ħadna l-kummenti ta' David Grima, id-direttur maniġerjali ta' Mediterranean Ceramics dwar dan il-proġett. Huwa xogħol kollu bl-idej kif qed taraw, dan hija proġett li ġejna magħżulin il għaliex jafdaw fil-kwalità tax-xogħol li nipproduċu. Hija 7 metri kbira, b'4 metri u nofs. Bħala fid-dinja għamilna riċerki tagħna tal-istess materjal l-ewwel waħda li qed issir. U spjega wkoll li x-xogħol kollu hu maħdum bl-idejn. Li għandek sabiħ huwa kollu biċċa biċċa, pulsir huwa kollu magħmul bl-idej. Dak is-sabiħ tiegħu, l-preġġu tiegħu, ix-xogħol huwa kollu maħdum bl-idej. B'kollox l-arloġġ tax-xemx ser jieħu madwar xarejn biex jitlesta u fuq qed jaħdmu 3 ħaddiema. Din il-kumpanija għamlet ukoll diversi xogħlijiet prestiġjużi oħrajn fosthom il-Mejda ta' Malta li ngħatat bħala rigal li Reġina Eliżabetta II meta ġiet f'Malta għall-konferenza tal-kapijiet tal-pajjiżi tal-Commonwealth iċ-Ċogħim, kif ukoll il-monument tal-artisti Maltin li jinsab fit-triq Biżazza f'Taslima.